lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'Arniħdu, laħlet ommu wildet jiben, qalbi l-bejjem li saħlu. Diklom f'ajra Marija u Ġesu dik it-tardija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid, ex fil-faqar fid-batija, rrid jinħek bal-aqwasim. Qalbi l-foqra u li msejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dalodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Stefnu, Djaknu u Malfri. Qegħdin ukoll fl-ottava tal-Miliet, il-festa tal-Miliet ma tispiċċax ġurnata, hija festa kbira. U għalhekk iddum 8 ijiem sħaħ. Il-festa tal-Miliet u tal-Għid ikollhom l-ottava ngħidula, 8 ijiem ta' festa. Għalhekk fil-quddiesa matul din l-ottava ngħidu wkoll il-glorja. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Teresa u Joseph Galdes. Ħanidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemejl, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Nrodulek ħajra għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Aħna nagħtu ġieħ lil San Stefnu fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema, għatina l-grazzja mulej li nsiru l-nixbħuh u nitalmu nħobbu wkoll l-edewwa kif talab huwa għal dawk li ħaqruh. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Stefnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Ixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiċilja u mill-Asja u bdew jaħduha ma' Stefnu. Imma ma kellhomx ħila jifqulu b'qal-erb u l-ispirtu li beħ kien jitkellem. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom
u bdew jażu sninhom kontra tiegħu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajneħ fis-sema ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. U qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u l-bini l-bniedem fil-lemin ta' Alla. Huma infexxew jgħidu kemm jifilħu u bisoddu bidnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu il-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qablu b'ħaġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn iż-żagħżugħ jismusaw. Lil Stifnu qabdu jħaġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' ir-roħ tiegħi. Imbagħad niżel arku bteħ u għajjad bleħenoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjarju ngħidu flimkien: Fidejk mulej nerħi ruħi. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani, inti blata u fortizza tiegħi, fġeħ ismek mexxini u wassalni ngħidu flimkien. Fidejk nerħi ruħi, inti teħlisni mulej Alla tas-sewwa, nifraħ u niten għat-tieba tiegħek, int li rajt il-hem tiegħi ngħidu flimkien. Eħlisni minnit l-dewwa u minnit dawk li jaħduha kontrija. Uri d-dawb ta' wiċċek lil kaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Il-mulej u Alla u idawwalna. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Apostli tiegħu: Oqgħodu attenti mill-bnedmin, għax għad jelħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellgħukom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jelħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu lil xulxejn għall-mewt u l-missier lill-ibnu, u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kultant jiġdielna li ngħaddu minn esperjenza sabiħa u dritt wara tiġik esperjenza għaża. Naħseb tiġri fil-ħajja tagħna kollha. Fejn naf tmur għal iż-żdejr, tkun qiegħed fis-seba' sema, qisek il-ġenna tal-art, u mbagħad ma tmur lura d-dar u ssib xi ħaġa ħażina. Tkun għall-festa u tieħu pjaċir u tiddeverti, u mbagħad il-karozza tagħmilek il-ħsara. U qisu taqa' mis-sema għall-art. Ġrilkom hekk. Il-liturġija tal-lum dik hi. Il-bieraħ iċċelebrajna t-twelid ta' Ġesu. Festa sabiħa. Illum donnu stabatna mal-art u qegħdin niċċelebraw il-martirju ta' San Stifnu. Għaraftejt il-liturġija. Il-liturġija hija edukazzjoni kbira ta'
Il-liturġija hija edukazzjoni kbira għal-ħajja. Ħana naraw ftit l-episodji tal-lum, il-Vanġelu tal-lum, il-qari tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Atti tal-Apostli hija interessanti ħafna. Għandna rakkont ta' San Stefnu. L-Atti tal-Apostli, ara. L-ewwel rakkont ta' San Stefnu. Dan San Stefnu kien diaknu. Il-ħajja tal-ewwel insara ma kienitx plain sailing ta'. Ma kienitx kollox kalm, kulħadd jiftijem, x'hemm minn dan. Kien hemm it-tensjonijiet. Bħalma kultant ikun hemm fit-tensjonijiet fil-Knisja llum. M'għandniex għalfejn nistaġbu. Fl-ewwel żminijiet tal-Knisja kien hemm it-tensjonijiet u l-fatt tad-djakni hija riżultat ta' ftit tensjoni bejn l-Apostli u l-insara li ġew mill-pagani. Ta' nies l-Grek jew ma nafx. Li tħattu bil-Grek. Fil-fatt il-kelma diakonos bil-Grek hija l-komplement tal-Apostli. L-Apostli huma lud u d-diakni huma qisu il-parti Greka li jibbilanċaw ftit dawn l-Apostli lud. San Stefnu kien diaknu minn dawn. Kien jippriedka. Kien mhux biss l-ewwel martri, imma kien l-ewwel ngħidulu apoloġeta, kien jiddefendi l-fidi. San Stefnu. Interessanti rakkonti jew għax l-insara dejjem ħarsu lejn dan San Stefnu bħalli kieku kien xi espressjoni sabiħa ħafna. Fjamma pentekostali, kemm sabiħa dil-frażi. San Stefnu kien fjamma pentekostali. Riħ qawwi ta' Pentekoste fil-Knisja. Dan San Stefnu kien diaknu, kien jippriedka u l-awtoritajiet lowt idu kontrih. Kienu mbeżżejn. Din ir-reliġjon qed tikber, qed tixteret u jridu jaraw kif irasduha, iżommuha. Interessanti dan San Stefnu rakkonti huwa ta' ispirazzjoni kbira. Għanejt żewġ kelmiet u nispiċċa. San Luqa qiegħed jippreżentanna dan ir-rakkont ta' San Stefnu fl-Atti tal-Apostli ngħidulu f'paralleliżmu f'xebħ mal-passjoni ta' Ġesu. Għala xin naqraw ir-rakkont ta' San Stefnu, iżda qegħdin naqraw ir-rakkont ta' Ġesu. Bħalma Ġesu kien akkużat inġustament, hekk San Stefnu. Bħalma Ġesu kien akkużat mis-Sinedriju, hekk San Stefnu. Bħalma Ġesu kien imżeblaħ, hekk San Stefnu. Bħalma Ġesu jitkaxkar il-barra mill-belt, hekk San Stefnu. U aktar interessanti, bħalma Ġesu jafda fil-missier u jaħfer lill-edewwa, hekk jagħmel San Stefnu. Ara San Luqa f'dan ir-rakkont qed jippreżentana lil San Stefnu bħala mudell ta' Ġesu. Ara, kopja ta' Ġesu. Kopja ta' Ġesu. Dan huwa n-Nisrani. Interessanti wkoll li dan il-martirju jħalla ħafna frott. Darba Tertuljanu kittib antik ta' tielet seklu jgħid sanguis Christianorum semen est, id-dem tal-martri huwa żerrija tal-insara.
Tertuljanu. U hawnhekk għandna qabel Tertuljanu il-frott tal-martirju ta' San Stefanu. Għaliex? Għaliex San Sawlu kien qiegħed hemmhekk u xejn jara li San Stefanu jmut ma jibżax mill-mewt. Ibagħti għal Ġesu Kristu, marbut ma' Ġesu Kristu, tkun ix-xrara tal-konverżjoni tiegħu. Ħanispiċċa. Kemm sabiħ dan ir-rakkont ta' San Stefanu. Il-Vanġelu biex ngħid kelma waħda biss, Ġesu jagħmlilna kuraġġ. Ara, Ġesu ma jħallinix ngħixu ġobozza. Il-Kristjaneżmu mhux ġobozza. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma taqtax qalbek. Ħan nitkellem jien għalik u jekk inti tibqa' sħiħ sal-aħħar, is-salva tikkonfondix. Ara Ġesu, tibżax mill-batija, tibżax mill-persekuzzjoni, tibżax li jkollok tbagħti xi ftit tal-Vanġelu. Dik it-tbatija tħalli il-frott tagħha bħalma ħalliet il-mewt il-martirju ta' San Stefanu. Ħuti eżjes irroddu ħajli l-Alla għax-xhieda mogħtija minn San Stefanu li bħal Kristu miet jaħfer l-edewwa tiegħu u nitolbu billi ngħidu: Mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għadjakni, sabiex bħal San Stefanu ixandru li wara l-mewt hemm il-ħajja, li fostant gideb teżisti l-verità u li fid-dlam hemm id-dawl nitolbu. Mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għal kull bniedem li jbati għas-sewwa sabiex bħal San Stefanu jħoss fil-qrib il-preżenza tal-Ispiritu Qaddis tiegħek nitolbu. Mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għal ħutna mġarbin mill-mart u d-batija sabiex jħossu li huma membri ħajjin tal-ġisem ta' Kristu li hu l-Knisja nitolbu. Mulej għejn lil dawk li inti fdejt bibnek. Għalina sabiex bħal San Stefanu naħfru lil min hu ħati għalina nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina li nfasslu l-ħajja tagħna fuq l-eżempju ta' tant qaddisin kbar nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin ibagħtu l-persekuzzjoni, għal dawk li mhumiex mifhuma, għal dawk li joħolqu diffikultà, u nitolbu għal dawk li xi darba jew oħra għamlu nar ħsara lilna stess. Xi darba weġġewna, xi darba warbuna. Mulej Ġesu għati lilna l-koll il-barka tiegħek nitolbu. Għall-irwieħ ta' Teresa u Joseph Galdes biex tinsaħħtijiethom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. U Alla li minn fost il-ġnus kollha għażilt il-poplu ta' Iżrael biex jilqa' l-kelma tiegħek, għat-talb ta' San Stefanu għamel li l-poplu tar-rabta l-qadima jasal jara f'dak li twilet għalina f'Betlehem il-Messija li intibat, Ġesu Kristu Siedna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qammu lejn dawn l-offerti li llum bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek imqanqlejn mit-tifkira glorjuża tal-martirju ta' San Stefnu. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-Verb magħmul bniedem rajna dawl ġdejt mid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Teresa u Joseph Galdes li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtahwa għall-ħajja. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna, bħalma nafru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġdejt iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jinti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi l-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġa kien wasal iż-żmien li jitwettqu l-wedien u kulħadd kien jistenna il-jum tal-milien. Alla wieħed fedejn li ser jisħaq bl-arqub meta dam ġewwa l-Eden tebbana bidlu. Noel, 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 twilet ir-Re ta' Izrael. Ħaliza kienu offru das Giuseppi mibju għal Mose mill-eżilju ġi salva kull ruħ u Danieli kien ħabrilna il-jum Iżajja imnissel min David ikun. Noel, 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 twilet ir-Re ta' Izrael.
Kristu twiled biex jaqat il-ġnus mifrudin iħabbibhom ma' Alla jagħmilhom ħelin. Glorja l-Alla kull ħin, paċi fl-ard lil-bnedmin. Ma' Marija u Giuseppi mal-ħbib qaddisin. Noel, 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 twilet ir-Re ta' Izrael. Inqu bil-bifa bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nrodulek ħajr mulej tal-li tkattar fuqna ħnina tiegħek, għax inti salvajtna bit-twelid ta' ibnek u llum qiegħed ukoll timlina bil-ferħ fil-festa tal-martirju ta' San Stefnu. Bi Kristus jiedna. Ejjew ngħidu tlieta Avamarijiet lill-Madonna li talbitna hija stess minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn kien berk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn kien berk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn kien berk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Asha